30 sena ilu, studjuż tal-lingwi Ġappuniż vjaġġa lejn it-Tunezija biex jitgħallem l-Arbi u djalett Tuneżin. Waqt li kien fl-Afrika ta' fuq, iddeċida li jżuru Malta, fejn intebaħ li l-Malti jixbaħ l-Arbi ta' Tunes. F'dak ħafta eżattament ħareġ id-Dizzjonarju Malti Ingliżi ta' Professor Giuseppe Aquilina li kien ta' għajnuna kbira biex nistudja l-Malti, imma dejjem waħdi bil-għajnuna ta' dizzjonarju biss. Illum il-ġurnata l-professur Yoda Sumikazu jaqra ħafna bil-Malti, tant li jsegwi l-aħbarijiet Maltin kuljum. Jiena bħalissa fil-verità kuljum naqra l-artikli ta' TVM News. Iżda triq biex jasal sawn kienet twila wibsa, għax meta beda jitgħallem il-Malti ma kienx hawn internet u lanqas ma sab textbook tajjeb għal barranin. Kien għalhekk li ftit tal-ġimgħat ilu ppubblika textbook immirat għal studenti Ġappuniżi tal-Malti. Dan apposta jiena għażilt il-lwien aħmar u l-abjad għax darba mill-bandiera tal-Malta. Bħalissa l-professur Yoda qed jgħallem il-Malti lil madwar 20 student. Din hija aktarx l-unika klassi tal-Malti fil-Ġappun. Il-lingwa Maltija mhux magħrufa il-Ġappun. Fil-fatt għal xi żgħażagħ Ġappuniżi, Malta hija pajjiż magħruf bħal post biex jitgħallmu l-Ingliż, mhux il-Malti. Id-diplomatiċi Maltin fil-Ġappun qegħdin jaħdmu qatih propju biex jibdlu din il-perċezzjoni u jxerdu l-għarfien dwar Malta fost iż-żgħażagħ. L-ambaxxatur Andres Piteri jiddeskrivi l-ambaxxata Maltija f'Tokyo bħala tieqa għal Malta li fl-aħħar mill-aħħar tgħin ukoll f'opportunitajiet kummerċjali. Nipparteċipaw fieri, avvenimenti internazzjonali, nżuru skejjel fejn niltaqgħu mal-istudenti u l-għalliema tagħhom, organizzaw cooking classes, kif ukoll nagħtu kull sosten lej l-arti Maltija, il-kultura, l-lingwa, il-litteratura, insomma dak kollu għamilna Maltin. L-ikel Malti ma jonqosx u l-ambaxxaturi Maltin jistinkaw ukoll biex it-toma bnina tal-prodotti Maltin titgawda fil-Ġappun. F'dawn l-aħħar snin infetħu restaurants Maltin, kafetteriji, hemm waħda pereżempju f'Miyagi, hemm waħda fil-punent tal-Ġappun f'Okayama, hemm food truck f'Yokohama u hemm restaurant Malti ġewwa Tokyo. Fil-fatt l-ikel Malti niżel tajjeb ukoll mal-professur Yoda fi żmien li qatta Malta. Speċjalment il-ħobż Malti jogħġobni ħafna. Naħseb li m'hemm xejn aħjar minnu fid-dinja.